Malta u ċ-Ċili qed iħarsu l quddiem lejn opportunitajiet ġodda ta' ħbiberija. Dan kien il-messaġġ li ħareġ waqt iż-żjara li l-President tar-Repubblika Louise Coleiro Preca qed tagħmel f'dan il-pajjiż imbiegħed. Żjara statali li l-qofol tagħha kienu taħdidiet mal-President tar-Repubblika Ċilena Michelle. Coleiro Preca qalet li taħdidiet f'din iż-żjara storika ħallew il-frott. Tawn il-konfidenza li fil-ġejjieni se nsaħħu relazzjonijiet bejn il-gvernijiet ta' żewġ pajjiżi għall-interessi komuni, qalet Coleiro Preca. Il-President innotat il-gburija komuni ta' żewġ pajjiżi fuq ċertu aspetti, fosthom l-impenn għall-paċi, id-demokrazija, il-parteċipazzjoni u s-solidarjetà soċjali. Il-President qalet li t-turiżmu, l-edukazzjoni u l-kultura jistgħu kollha jkunu kruċjali biex jisaħħu relazzjonijiet b'mod li ħallu l-frott tal-ġenerazzjonijiet preżenti u tal-ġejjieni. Intant, Fiċ-Ċili propju f'Santiago il-President żaret dik magħrufa bħala d-dar tan-nisa, post maħsub biex iżid u jippromovi s-sem tan-nisa f'kull livell tas-soċjetà. Bil-President taċ-Ċili Michelle għandha impenn ta' iktar ugwaljanza bejn il-ġeneru. Hawnhekk il-President Coleiro Preca reġgħet tennit l-appell favur li n-nisa jkunu rappreżentati f'kull livell tas-soċjetà. Fiċ-Ċili, il-President Coleiro Preca tkun akkumpanjata mis-Sur Edgar Preca u l-Ministru għall-Ambjent José Herrera.